se jibqa' magħruf bħala politiku ta' qalb tajba li dejjem baqa' viċin in-nies. Kemm dan il-mod li ġie deskritt l-eks deputat Laburista Silvio Parnis meta l-ġimgħa filgħodu ingħata l-aħħar tislima fil-Bażilika ta' Kristu Re f'Raħa Ġdid. Silvio Parnis tilef ħajtu tlieta li għandha fl-età ta' 57 sena imdawwar bil-qraba tiegħu. Fl-omelija tiegħu, l-Arċipriet tal-Kolleġjata Bażilika ta' San Pawl fir-Rabat Dun Joseph Mizzi iddeskriva lil Silvio Parnis bħala raġel sod fil-valuri tiegħu u li dejjem ra li jaqdi l-irwol tiegħu ta' politiku minflok li jinqedgħu stess. Raġel ta' qalb kbira, raġel ta' qalb miftuħa l-oħrajn, raġel ta' prinċipji sodej u valuri sodi. Preżenti għal-funeral kien hemm l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, il-Prim Ministru Robert Abela u diversi membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra. Qabel il-funeral, il-korteo għadda minn quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun, fejn l-amministrazzjoni flimkien mal-grupp parlamentari tal-Partit Laburista selmu għall-aħħar darba lil Silvio Parnis. F'karriera twila ta' servizz pubbliku kemm bħala xandar kif ukoll bħala politiku, Silvio Parnis dejjem ra li ħaddam fil-prattika l-valuri tal-ġustizzja soċjali u l-għajnuna lil batut. Għal 5 leġislaturi jirrappreżenta l-kostitwiti tar-Rabat Distrett Elettorali fil-Parlament, wara li iktar qabel serva bħala sindku ta' Raħa Ġdid. Silvio Parnis serva wkoll fil-Kabinett tal-Ministri.